Il-Membru Parlamentari Ewropew Maltija Miriam Dalli inħatret biex tmexxi l-Kummissjoni dwar il-qalba ta' pajjiżna lejn l-użu ta' vetturi li ma jniġġsux. Fi stqarrija tal-Ministeru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima ingħad li issa li tħejjew l-istudji preliminari se jingħata bidu għat-tieni fażi tax-xogħol ta' din il-Kummissjoni biex fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla titħabbar id-data finali sa meta l-vetturi l-ġodda f'pajjiżna jridu jkunu vetturi li ma jniġġsux. Dan ma jfissirx li min ikollu karozza taħdem bil-petrol jew bid-diesel ikollu jneħħiha, iżda li l-karozzi li jiġu importati f'Malta wara dakinhar ma jkunux inniġsu. U għastmat li fis-snin li ġejjin il-prezzijiet ta' dawn il-vetturi se jorħsu drastikament. Il-Ministru tal-Ambjent José Herrera tenna li din il-fażi hija waħda kritika għal pajjiżna, kif il-qalba li nużu akbar ta' vetturi li ma jniġġsux tfisser ukoll bidla radikali fil-mentalità ta' pajjiżna biex tixpruna kuxjenza ambjentali. L-MP Miriam Dalli qalet li b'dan il-pass se jkun assigurat li ċ-ċittadini jgawdu minn trasport li ma jniġġisx. Żiedet li l-Kummissjoni se tipprovdi qafas ta' kif Malta se tintroduċi vetturi li ma jniġġsux, filwaqt li tikkunsidra l-aspetti kollha neċessarji, inkluż dawk soċjali, ekonomiċi, ambjentali u infrastrutturali. Il-Kummissjoni se tkun qed taħdem fuq strateġija holistika bilan li tidentifika l-miżuri u inizjattivi neċessarji li jridu jiġu implementati biex din il-qalba tkun waħda effettiva. Il-Kummissjoni se tara li jkun hemm biżżejjed żmien biex issewweqgħu in-negozji jippjanaw bla ma jkun hemm piżijiet żejda, filwaqt li tkun stabilita l-infrastruttura meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.